Preview. Preview. Chelsea 2, Brighton 1. Kienet logħba tajba ħafna. Ikkontrollajnija bil-bidu tal-aħħar tista' tgħid tal-aħħar kwarta x'konna plejer inqas, però issa nispjega għal xiex. Tista' tgħid li kważi tħanna fl-Ewropa hekk għax kum qosna punt fl-aħħar logħba tal-lig kontra l-Bournemouth ġewwa Stamford Bridge. Mill-bqija naħseb qed juri l-proġett ta' Todd Bowley u Baghdad Eghbali jidher li mhix imkien fl-aħħar. Bħala line-up 4-2-3-1 l-istess formation li kważi użajna dis-sena għal l-istaġun. Petrovic, Gusto, Chalobah, Badaġil, Cucurella, Caicedo, Gallagher, Cole Palmer qudiemhom, Noni Madueke, Mikhailo Mudryk u Nicholas Jackson. U mill-oħra ġnalihom kważi, kellna ċans ta' Madueke. Però l-Brighton huwa tim li jaf joħroġ ħafna minn wara u tara kedda fil-verità għax kellna fejn nispiraw ta' gows imma tittifhem ma' min qed tilgħab ukoll għax għalkemm dis-sena kienu naqbatuti għax il-Brighton kellhom ħafna injuries bħalna. Tittifhem ukoll il-kwalità tat-tim ta' Brighton. Mbagħad kellna penalti li fl-opinjoni tiegħi ma kienx, kien ħajti jieħraħ bil-VAR u ma taħx. Però ħaġa li ma qbilx ma' referijena li Lamptey, plejer li kien tagħna tal-Juk, ta' daqqa ta' minkjab il-Mudryk u laqqas raw il-VAR li Mudryk spiċċajna nbidluh li intużat concussion substitution li ma toċ mal-ħamsa li tbiddel. Ġieli xtara kemm gravi, ovvjament Mudryk ħajkollu jitlef l-aħħar logħba tal-lig għax inti ir-regola qiegħda jekk inqala concussion substitution għandu 7 logħbiet ma jilabx. Ma nafx jekk Tiders tidħolx fiha li ġara ta' City Tottenham, però di żgur xi konfermaħħa Mauricio Pochettino ġifieri. X'jiena kont naf biha però ma kontx naf kemm tul u jiddependi l-inġeri hekk. Però Pochettino konfermaħħa mela sinjal li Mudryk għandu tista' tgħid l-istaġun tiegħu lest. Hopefully jkun rajt tal-Euro ma naħsibx li concussion forsi tagħmel ma nafx ħaħin naf il-komplementa li jew forsi l-għada, naħseb l-għada mbagħad ikun tajjeb, imma insomma. Ma nistax nifhem x'pasta ta' jlaqqas l-VAR. Għax imbagħad tibda tgħid mhux tab xejn qegħdin jivvotaw biex jaqtaw il-VAR għax jiena mhux kontra l-VAR, ġifieri jiena favura, però di bħal għodda. L-għodda tkun tajba, issa għamil juża tajjeb u għamil le, jien ma nemmenx li l-VAR għandha tinqata'. Jiena nemmen li l-VAR għandha tintuża tajba, b'nies jifhmu, b'nies lafu l-futbol u nies jafu x'inhu ma jagħmlu. Eżempju jien fil-VAR nitfa' plejer kien hemmhekk u mhux plejer kien ma kbir, plejer li m'għandux kontaxxi ma' timijiet kbar. Ħalli ma jkunx hemm naf x'kelma nistgħu nuża ma jnidu fottamenti ħalli ma nużax kelma oħra. Mbagħad isir il-gowl, cross ta' Cucurella daqqa tras Cole Palmer, mwelb xejn, u kellna ftit ċans qabel il-halftime ta' Jackson u ma kellhom ċans ukoll però mhux chances ta' barra minn hawn. Raqtu l-lasta wkoll huma u tintemm l-ewwel ħaf u fit-tieni ħaf mhux ħarġu għalina ma ħarġu jilagħbu naqra, però l-istess bejna nikkontrollaw il-logħba anke t-tim kien jaf x'inhu jagħmel, indawru l-ballun tajjeb, mhux ħafna għaġla meta hemm bżonn nagħtu long ball, kienet it-tim jaf x'inhu jagħmel anke tackles mhux bla dodge, tim compatt, it-tim qed jidher li tim differenti li ġara xi ħaġa li t-tim qed jilgħab. Beda l-lejden nefer ma m'hemmx tagħmel. Nisperaw li s-saddina nkunu aħjar. Mbagħad jagħmel gowl tajjeb Nkuku, ħadmu gowl tajjeb Madueke għax Nkuku daħal flok Mudryk
meta weġġa. Mbagħad Madueke ta' passajb lil Gusto ta' cross daħlen Kuku u fl-aħħar rajna celebration ta' Nkuku bil-bużieqa. Enna biex narawha. Mbagħad tista' tgħid kollox perfett kien. Kellna fejn dom iktar u ma kellhomx ċans ukoll. Mbagħad jagħmel kummedja Rhys James. Jiena dejjem ngħid il-play kbir però ma narax ta' captain, jagħti daqqa ta' siq lil Joe Pedro ovvjament ħamra diretta. Però jekk dik ħamra naħseb talanti mhux ħamra ta' tkun iktar. Ovvjament James ħajtla fil-logħba li jmiss u 3 logħbiet tas-sena d-dieħla tal-seġġol li ġej. Ħamra diretta, ovvja ġifieri m'hemmx two ways about it, ħamra kienet. M'hemm xejn mur, però kummedja hu għax da seta' fottilna logħba. Fil-fatt il-Brighton mbagħad ovvjament li qed ħaduna. Daħħal lil Thiago Silva. U daħħal li Sterling qabel ħamra flok Madueke. U daħlu Leslie u ġuwoku jew kif tgħidha kuljum u Casadei biex nkunu ta' kompatti. Però Brighton kif traqtu l-lasta mbaskiljaw fl-aħħar. X'in-94-95 u kien baqa' 5 minuti, ovvjament. Oħra ma nafx minn fejn ġabha, 10 minuti għax hija forsi kellu jagħti 5-6 maximum, ma 10 minutes ma nafx minn fejn ġabha. Ovvjament tibda tibża għax tibda tgħid logħba bħal di nfottija fuq immaturità ta' James, għax meta nara James dej l-oħrajn, James ħafna esperjenza dej l-oħrajn. M'għandux esperjenza barra minnha, mhux 24-25, però dej l-oħrajn ħafna esperjenza. Daħal Champions League, għamel id-debut fis-season 1920, jiġifieri ilu jilgħab. U dejt għamela xi xatt bħal Madueke Jackson u hekk, mhux ma naħaraqx da, għax niddajon naħaraq, imma ngħid right progress mill-maturità, però James nistenna ħafna jgħal dak dawra kollox il-captain. Ġifieri. Però kif qed it-tim ta' kollox lab bil-qalb, lab għall-beġġ u rnexxinna we got the job done. U minn hemmhekk 4 repit infila. Kifet, għedin ċans kbir għall-Europa League, għax nixtieq Europa League mhux Conference, però sta dik naraw. Għamlu favur kbir il-Manchester United, rebħu il-Newcastle, nistaqbizna Newcastle b'3 punti. U jalla jseħ xi miraklu u aħna nirbħu mal-Bournemouth u Tottenham jitilfu ma' Sheffield, ħalli nitilgħu il-5 post. U jkun tista' tgħid staġun fil-verità tajjeb ħafna diġà 5 post, anke 6 post ġifieri, imma ejja nagħtu ċans. Pero li użgur punt ieħor, jekk nieħdu punt biżejjed naħseb biex nitlu fil-conference, għax imbagħad Newcastle ma kinux jistgħu jilħquna. Għax niġu punt irħuma jiġu bit-tlieta ma xorta kunu punt fuqhom. Fuq il-players sejt Petrovic kien tajjeb, Gusto tajjeb ħafna. ċallu baħħada xil ġebel kienu l-lub Kukurella inkredibbli da jena dejjem ngħid għandna bżonn left back, però jekk ħajbqa' jilgħab hekk m'nix nara jena jekk ma jkunx left back world class ma nafx għax fejn jidħol defending mhux jiżbalja xejn anke b'saħħet jirranġa ħafna grinta b'saħħtu li dejjem kellu grinta da ma s-sektar. Caicedo għamlu logħba jbujja u naħseb orihom x'qegħdin jimmissjaw għax Caicedo f'daqqa waħda dejjem kien tajna li jkun minn jgħajru ħabba l-price tag, però dal-aħħar inkredibbli. Gallagher ukoll kellu logħba kwieta ma kien tajjeb, però kien tajjeb. Mhux bħas-soltu ma xorta kien tajjeb. Kienu ħafna għar mal-Forest. Madueke kien tajjeb ukoll. Modric ftit u għax inqala mal-42 minutes, però ma kienx ħażin. Bada jipprova, Jackson tajjeb ukoll. Skorja gowl imma kien offside ma tagħmel, però overall play il-link up play tiegħu ta' Nkuku tajba ħafna, ġifieri ranija fil-preseason. Bħala substitute Nkuku tinduna kemm hu plejer tajjeb ħafna. Jaqbad ballonu dejjem ħeġġi xi ħaġa, tajjeb ħafna. Ħassar ilek ħafna li ma mill-istaġun jilgħab konsistenti. Sterling fimni daħal ftit, daħal f'mument fejn ma sarix nattakkaw għax skeċċa Rhys James. Thiago Silva daħal fin-najti Casadei u Leslie wkoll, ġifieri kemm żammot tim kompatti, xorta tajjeb. Fuq il-coach tajjeb ħafna, jiena issa mhux kif dejjem mhux ħanoqgħod indur mal-lowsa x'ħanoqgħod ngħid issa sar coach bil-le, jiena dejjem ħanżomm l-opinjoni tiegħi, huwa coach tajjeb, huwa coach li joġobni, però semmek mhux coach kbir. Issa li qed jagħmel
minix nikritikaħ għax hu suppost qiegħed f'dal post. Mill-ewwel post sa seba' post, mhux ġifieri l-ewwel, imma ġifieri ma' top 7. Dik li qed infisser. Ġifieri xogħol qed jagħmlu, jien dejjem ment li kapaċi jagħmilha, bekk kont ninħara u noffendi għax tkun fejn il post, mhux post li għandek tkun. Ma ġifieri nemmen li ħaqqu staġun ieħor issa salvaħ l-istaġun. Mill-bqija l-plejers jidhru favorih, ġifieri jiena fi verità mhux ma tox l-opinjoni tiegħi għax jekk il-plejers iħobbuh favorih qed juruha kollox, qed jagħtu kollox. Minna tiegħi kollu baqa' boħra. Jalla nagħlqu brebħa ħalli nagħlqu 5 wins in a row u nippreparaw għall-istaġun li ġej. Jiena minna tiegħi dak kollu, issa jidħol Brady Buġejja biex jitkellem fuq il-logħba ta' Manchester United u Newcastle United. Nsellmilkom u lejl tajjeb. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Insellmilkom mi Brady, YouTuber ta' Manchester United, għamel l-analiżi tal-partita bejn Manchester United u Newcastle li hija l-aħħar partita li kellna fil-kampjonat Premier ta' s-sena 2023-24 li għal-grazzja tal-għalaqnija b'mod tajjeb b'rebħa konvinċenti l-istaret mhux għal-riżultat li iktar għal-prestazzjoni konvinċenti komparata mal-logħbiet l-oħra kollha li kellna matul dan l-istaġun l-iskor ta' 3-2. Ninsab kuntent ħafna mhux biss għall-prestazzjoni fuq rigward il-logħba kontra Newcastle li it-tlet scorers ġifieri li huma Kobbie Mainoo, Amad Diallo u Rasmus Højlund huma tliet players li l-etajiet tagħhom huma bejn 19-il sena u 21 sena li dawn it-tlet players jiena fil-fema tiegħi għandhom ikunu parti fundamentali mill-iskwadra għall-istaġun li ġej. Il-partitali mhux ta' United biss iżda l-partitali kollha tal-futbol kulħadd jaf li overall dan is-season ma kienx wieħed konvinċenti għal Manchester United. Biss però meta tara daw din il-lista ta' scorers fil-partita tal-bieraħ naħseb li aħna il-partitali tal-United nintlew daqsxejn ottimizmu. Rigward il-partita nnifisha naħseb jiena ninsab kuntent ukoll għaliex rajt il-grinta, rajt ukoll meta f'kollegament ieħor li kelli meta li għandna toqba bejn il-difiża u l-midfield kif ukoll bejn il-midfield għall-attakk u l-bieraħ naħseb jiena li l-Marokkin Sofjan Amrabat naħseb li l-bieraħ kellu partita li fil-fema tiegħi naħseb pattiet għall-istaġun deludenti li kellu għaliex irnexxielu ikun ħafna provvidenzjali b'ċertu tekis li salvana milli naqilgħu xi gows ukoll, però wkoll kien hemm azzjoni bil-VAR qed nirreferi għal Sofjan Amrabat li naħseb li jiena fil-fema tiegħi naħseb li il-referi għal darba jew ħanejdu l-VAR kienet daqsxejn ħallina mal-United għax ovvjament naħseb li dik l-azzjoni kellu jingħata penalty favur
Newcastle. Barra minn hekk kuntent ukoll li Rasmus Højlund li l-bieraħ li beda jiġi kritikat minn wara l-inġeri li kellu il-bieraħ patta għax ovvjament x'indaħal laqas biss kien ilu 2 minuti fil-ground u skurja. Ġifieri din il-prestazzjoni fil-fema tiegħi tagħmel ħafna tajjeb biex immorru naffrontaw il-finali li għandna fis-sibt 25 ta' Mejju kontra Manchester City li dik il-logħba wkoll jiena wara dik il-logħba wkoll ħanat ir-reazzjoni tagħha. Issa fadal l-aħħar partita li hija l-away kontra Brighton u United għadna ninsew daqsxejn il-finali tal-FA Cup għadna biċ-ċans li nitlu fl-Ewropa li niġu ovvjament kieku tagħmel il-matematika suppost għandna ċans li niġu anke s-sitt post imma meta tara il-goal iridu jitilfu Chelsea dik waħda biex niġu s-sitt post. Barra minn hekk il-goal average ovvjament il-kampjonat Ingliż qed il-prijorità lil goal average mhux lill-konfronti diretti. Chelsea għandhom goal average ħafna ħjar minn dan ġifieri ma narax li United fil-partit away kontra Brighton ejja ngħidu Chelsea tilfu United nirbħu. Il-goal average ta' Chelsea ħajkun aħjar ġifieri definitely naħseb jien fil-fema tiegħi s-sitt post li saraf post fl-Europa League qed naraħ daqsxejn diffiċli f'każ li nitilfu l-FA Cup daqsxejn diffiċli. Però jien nixtieq li nġibu 3 punti, ovvjament tkun titilbaħ kull logħba, ma naħseb li din logħba ma' Brighton away inkissru l-rekord negattiv li għandna kontra l-istess Brighton fil-kampjonat. Daw ilhom jirbħulna ġifieri mill-partiti away tal-istaġun 2021-22. Mbagħad kien l-unika tim li l-istaġun li għadda rebħilna darbtejn, u reġgħu rebħulna ġew Old Trafford ukoll dan is-season ġifieri wkoll anke il-coach Erik ten Hag l-unika darba li rebaħ lil Brighton kienet mhux fil-kampjonat iżda is-sena l-oħra fl-FA Cup meta rbaħnilhom konna ġejna xejn u rbaħnilhom bloti tal-penalties. Għalhekk naħseb jiena din il-partita għandha din is-sinifikat forsi nkissru dan ir-rekord negattiv kif ukoll ovvjament ħaġa oħra jolli l-moral għall-partita li għall-finali ċewwe tal-FA Cup li diġà semmejt kif ukoll anke bħala klassifika fin ta' klassifika ġifieri li United almenu niġu s-seba' post jew s-sitt post ma' Chelsea ovvjament hekk ħaniġu s-seba' Chelsea goal average aħjar imma almenu niġu s-seba' post anke f'każ li Newcastle jitilfu. Is-seba' post u b'60 punt. Biex bekk fil-kampjonat il-medja kritikat ħafna lil United u naħseb li anke fil-fema tiegħi naħseb overall bħala performances naħseb dan is-season kien l-ar wieħed minn biex niftehmu mindu telaq Ferguson fl-2013. Però mbagħad meta ovvjament jekk nilfu din il-partita ta' Brighton niġu b'60 punt, ġifieri nkunu ġibna 2 punti iktar mill-istaġun 2022 għax hemmhekk il-United minn 38 partita konna ksibna 58 punt u ġejna konna fis-sitt post dakinhar u dħalna fl-Europa League. Ma darba purtroppo ħankunu jekk ngħidu nilpu nkunu ġibna aktar punti bħala klassifika imma mhux ħankunu aħjar minn sentejn ilu. Anyway, jiena l-analiżi tiegħi ħantemma hawnhekk. Issa li fadal propju 10 ijiem għall-finali tal-FA Cup nixtieq li nirkupraw iktar players mill-injury. Il-bieraħ ukoll daħal ukoll Lisandro Martinez fid-difiża, reġa' daħal il-Rashford,
forsi nistenna żewġ players, Bruno Fernandes, il-kapten li l-braħ kien votat bħala l-man of the match li huwa player li il-United għandhom iżommu għall-istaġun li ġej flimkien dawk it-tlet players li diġà semmejt li skurjaw fil-partita kontra Newcastle, apparti xi players oħra li għandu ovvjament min ikun coach daw għall-iskwadra magħhom. U ovvjament players oħra li nixtieq nara fil-finali jiena fl-opinjoni tiegħi dejjem insemmi jiena huwa l-fullback Luke Shaw li nixtieq narah kemm fil-finali u nixtieq li anke jagħmilha hopefully fix-xahar li ġej fl-iskwadra tat-tim nazzjonali Ingliż. Ifhimni, Erik ten Hag kien dejjem vera jiġi kritikat mill-medja u min-nassab partitarji, però ħaġa ħanin, meta bej Jannar u Frar United kienu bdew jitlu l-players mill-injury, min jara Google Manchester United results, tara li f'dawk ix-xarej I think li ma tlifniex logħba jew jekk tlifna d-derbi ta' Manchester City. Ġifieri f'dan il-każ naħseb li Erik ten Hag għandu raġun li forsi xi kultant jeqred daqsxejn iżejjed li dan kellu staġun fejn ma setax ikun bil-players li jixtiequ fil-formazzjoni inizjali. Jiena niltaqa' magħkom għal nerġa' ngħid għal-reazzjoni wara l-finali relevanti l-iskor kif ikun. Hopefully issa ħandu għal-momenti tal-reklami u r-riżultat ikun bħal dak li ħanaraw wara dan il-momenti tal-reklami permezz tal-analisi tal-YouTuber ta' Juventus li id-darba skur ħajkun bissima fuq wiċċu komparat ma' reazzjoni li kellu l-weekend li għadda għax ovvjament naħseb Juventus mod meritat rebħu il-Koppa Talja u naħseb jiena salvaw staġun li minn wara l-logħba ta' Inter li kienet fil-bidu ta' Frar der li ħajkun wieħed diżappuntanti, ma naħseb fl-opinjoni tiegħi qed nitkellem minn perspettiva ta' partitarju tal-futbol u bl-iskwadra li għandhom Juventus bħalissa nemmen li din ir-rebħa ta' din it-tazza salvat l-istaġun tal-Juventus bħala soċjetà kif ukoll ta' Allegri bħala coach li issa rajt ukoll rumors li Allegri aktar mhux ħajbqa' coach ta' Juventus u żgur din it-tazza ta' awguralu għalih personali biex jekk ikun hemm tim li ikollu bżonn coach Allegri ħajkun naħseb dispost. Insellmilkom kif qed ngħidu u kif dejjem ngħidu glory Man United. Wara r-riklami u kollox f'idej Mark. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik.
L-odwa tajba ħbib tiegħi. Juventus rebbieħa tal-Koppa Italja 15-il waħda u bekk ingħalqu ħafna il-ħuq illi wara 1092 jum waslet tazza u ħadd iktar ma jista' jgħidilna 0 titoli. Din ir-rebħa tal-bieraħ Allegri illi l-ewwel wieħed jien ikkritikajtu ħafna dan l-istaġun għalkemm jiena dejjem stqarrejt li m'iniex kontrih imma fejn ma qbilx miegħu etta u fejn bħal bieraħ huwa organizza letteralment logħba fejn il-Juventus kienu verament attenti, telgħu jattakkaw meta kien hemm il-bżonn, iddefendew bisħieħ meta kien hemm bżonn ukoll, sal-iktar coach rebbieħ tat-tazza nazzjonali biex bekk qabeż lil Sven-Goran Eriksson kif ukoll lil Roberto Mancini. Li nista' ngħid għalija bħala nitkellem personali kienet verament esperjenza sabiħa illi nol darba kemm mort ħafna drabi oħra nara l-Juve rajthom ġo final, rajthom tista' tgħid viċin ħafna l-kurva, ġej doqt anke l-iktar support qawwi dak mill-lat personali ovvjament li bħal kwalunkwe persuna oħra bniedem seju pjaċir meta jara li t-tim favorit tiegħu jirbaħ u li nista' ngħid għalkemm mhux ħanoqgħod insemmi ħafna paġġelli kif nagħmel is-soltu Perin ħantih sitta għax kull ma ġie għal idejh tista' tgħid laqgħu u għamel l-aħjar li seta' f'dik li hija probabbli l-aħħar logħba tiegħu titolari mal-Juventus għax hemm għajdut li jista' jitlaq id-difiża ħantiha bej 6 u 7 letteralment il-plejers veloċi tal-Atalanta żammewhom f'xibka. Nofs il-ground kollu nista' intieħ bejn 6 u 6.5 għalkemm teqpa l-ikbar lakuna fit-tim neqpa ngħid il-bieraħ kollha kien ħaqhom bejn 6 u 6.5 u l-attakkanti speċjalment Dusan Vlahovic li rebaħ il-plejer tal-logħba inti ħseba il-Chiesa 6 u id-diżappuntani ftit kien Yildiz illi forsi kien hemm xi okkażjonijiet illi seta' sarrafhom f'gowl għalkemm l-abilità teknika tiegħu hija xi ħaġa indiskussa kif stajt nara. Din ir-rebħa kont ferħan ħafna għal-Kaptin Danilo li naf li għalkemm għandu ridni tat-tim fil-ground fideh. Imma nemmen li kien ħaqqu jirbaħ din it-tazza. U l-iktar ħaġa anke li kieku rajta d-dar illi għamletni sodisfatt li l-Juventus rebħu din it-tazza hija illi mhux biss rebħu kontra l-Atalanta, ovvjament l-Atalanta huma l-avversarji tiegħek li trid tirrispettahom bħal kwalunkwe avversarju ieħor biss però irbaħna kontra terna arbitrali. Naf li hemm barra xi ħataraw dal-video jista' jkun illi ħatgħaddu ħafna kummenti, forsi tgħiduli wiċċek ma jistħix, insomma hemm ħafna keyboard warriors hemm barra ukoll iva. Biss però naħseb il-bieraħ kienet oxxenità ta' referi li ta' 9 minuti fuq il-ħin u kważi li kieku l-ballun ma ġiex f'saqajn il-plejers ta' Juventus qasriet isaffar. Ma rridx isaffar li mhux tab xejn ġabet it-tkeċċija ta' Allegri meta dan infurja. Dan huwa bniedem tad-demm u l-laħam ukoll bħal kwalunkwe persuna oħra u daw l-affarijiet huma verament viljakki. Viljakki bħalma huwa l-każ li eżempju possibbli għalkemm kellna season diżastruż issa magħluq din ir-rebħa tal-Koppa Italja f'sena ma jkollikx on-field review favorik waħda. Ġieli ikonna veru għandna punti fil-lig naqra iktar minn tim ta' relegation jekk taqbad it-tieni round imma kredibbli
u sfaċċata dil-biċċa. Jiena ħantem dan il-video qasir hawnhekk. Forza Juve, fino alla fine, u saħet bib. Għall-inqas salvajna tista' tgħid l-istaġun.